Matul l-2017 il-Kummissjoni tal-Knisja responsabbli mill-ħarsin tat-tfal u l-adulti vulnerabbli irċeviet 3 allegazzjonijiet ta' abbuż fuq minuri li kienu sostanzjati. Dawn l-allegazzjonijiet kienu jinvolvu saċerdot, patri u lajk illi 3 li huma tpoġġiet fuqhom restrizzjoni fuq l-attività pastorali tagħhom waqt li l-każijiet ġew riferuti lill-Pulizija. Dan ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet minn din il-Kummissjoni li ppreżentat ir-rapport annwali tagħha għas-sena 2017. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet immexxija mill-kap tal-Kummissjoni Andrew Azzopardi intqal ukoll li sa tmiem is-sena li għaddiet il-Kummissjoni kkonkludiet ukoll evalwazzjoni ta' numru ta' elementi imres qalila. Minn dawn 10 ma ġewx ippruvati, 3 kienu infondati u 3 elementi oħra ma kinux dwar abbuż u allura ġew riferuti lill-entitajiet oħra. F'dak li għandu x'jaqsam ma' adulti vulnerabbli mill-ilmenti matul l-2017 kien hemm 3 mhux ippruvati, 3 infondati u 6 li ma kinux jikkonċernaw abbuż sesswali, fiżiku, emozzjonanti, sfruttament jew bullying. Fil-preżent il-Kummissjoni qed tevalwa 3 ilmenti oħra relatati ma' adulti vulnerabbli u 12 ilment ieħor li jikkonċerna minuri. Sadattant matul is-snin il-Kummissjoni tat taħriġ lil madwar 2000 persuna li jaħdmu ma' tfal, adolescenti u adulti vulnerabbli fi ħdan entitajiet tal-Knisja u ġew sottomessi quddiem il-qorti 2155 applikazzjoni ta' persuni fil-Knisja li jaħdmu mal-minuri biex ikun żgurat li jissodisfaw il-kriterji skont il-liġi.